Mela, l-aħħar waħda nagħlabu daqsxejn ta' logħba tajjeb. Ħanorikom dawn il-kliem li huma studju, eżerċizzju fiżiku, logħob, qari u passatempi oħra. U rridkom tagħmluhom li in order tajjeb l-iktar importanti insemmuh l-ewwel u l-inqas importanti nitfgħu fl-aħħar. Tajjeb? Tlaqna. Lim taħsbu l-għandha tiġi l-ewwel? Qari. Eżerċizzju ngħid. Jien ngħid qari. Qari. Mela nibdew ħaġa waħda ma jant lim taħseb? Eżerċizzju. L-eżerċizzju fiżiku għalik l-ewwel għaliex importanti li jiġi l-ewwel? Għax titrenja, għax inkella jekk ma titrenjax ħadħxien. Sewwa, ġifieri inti qed tgħidli li jekk titrenja żżomm fit, mhux hekk tkun b'saħħtek u tkun tista' tagħmel l-affarijiet l-oħra. U allura Mbagħad l-affarijiet l-oħra pereżempju naqżejja minnhom ġest toqgħod fuq is-siġġu pereżempju tistudja jew taqra. U billi tfoġġi dik mhux tajjeb ħafna. U l-inqas importanti minnhom. Il-passatempi l-oħra naħmin, jew logħob. Il-passatempi l-oħra jew l-logħob. Kollha f'daqqa. Mela Logħob l-iktar. Ejdin, int lim taħseb li l-iktar importanti għalik? Qari. Il-qari? Għaliex il-qari huwa l-iktar importanti? Għax tajjeb għal għajnejk u għal-moħħ. Sewwa, u l-inqas importanti minnhom? Logħob. Il-logħob? L-inqas? Ma ngħid jien il-logħob ma tieħux gost tagħmilhom, tieħu gost tagħmilhom hu. Għaliex l-iktar ħaġa li tieħu gost tagħmel għandek tagħmilha l-inqas? Mhux hekk importanti. Għax mhux importanti daqs il-qari mela qed tgħidli inti. Gwen, int lim titfa' l-ewwel? Jew qari jew studju. Jew qari jew studju, x'differenza bejn il-qari u l-istudju? Studju eżempju jekk ikollok ma nafx xi eżam jew test. Studja biex tkun tafu. Qari anke compositions ukoll tajba għax jiġu eżempju iżjed. Information. U lanqas wieħed importanti minn din lista? Logħob. Jew logħob jew passatempi oħra, iżjed logħob. Imma għaliex ma tarawiex daqsxejn unfair il-biċċa li l-iktar ħaġa li tieħdu gost tagħmlu l-logħob. Għax trid tagħmel naqa' minn kollox, imma x'wis da studju. Kif jirnexxielek tagħmel naqra minn kollox? X'issa tagħmel? Billi tagħmel eżempju Timer. jew timer jew tagħmel se tagħmel like tikteb se tagħmel wara ħirxin u mbagħad inti jekk tkun Schedule. Tagħmel schedule. Tajba di tal-schedule. U inti Jamie, li min iktar ħaġa importanti għalik? Jew inkella l-ewwel studji. Qari. Passatempi oħra. Tal-fitt. Passatempi oħra u logħob. Sewwa. U kif wasalt għalija dil-biċċa xogħol? Għax kultant tkun trid tagħmel din. Imma eżempju ommok tgħidlek tagħmel din. So allura l-ewwel tagħmel li tgħidlek ommok u mbagħad tagħmel tiegħek. Sewwa, u ġieli ma titkellmu daqsxejn momkom u taraw biex iġibu l-xedju li tkellimna fuq qed tiġi tajba? Għalikom? U meta ma jogħġbok xi ħaġa fix-xedju x'tista' tagħmel? Dik tagħmilha l-ewwel ħallitkom ħlist minnha. Ġifieri qed tgħid teħles minnha ħalli mbagħad Jiena s-soltu il-homework X suppost tagħmel MS, issa ħafna drabi biex ma naħnajjiex, eżempju konna composition, ġieli konna sa 15 questions jew iżjed. Toqgħod trid jiena l-oħrajn l-ewwel ħalli ma naħnajjiex u mbagħad nagħmel l-oħra. Ma dan jisni ma nħuġ peċir biex nagħmilha. Imma mbagħad l-istejta malajr. Imma hu ktieb jismu Tekkamanti u vera ddum. Jiena u Gwen mill-istess skola u kellna handout
U kienet grid bil-boxes, kien hemm 100 boxes. Questions. Tal-minus. Mbagħad jien kelli xi 20 questions oħra fuq paġna oħra. Għanina, ġietkom ħafna ġifieri, homework u. Ija. Isma'. Għana fl-istess klassi, imma għedin skola. Mela, jiena ngħidilkom thank you ħafna, nispera li ħadtu gost, tajjeb, nparlaw. Issa forsi xi darba nerġgħu nparlaw fuq xi ħaġa oħra, tajjeb. Ngħidilkom bye. Bye. Thank you. Ciao. U hemmhekk iltqajna u rajna daqsxejn x'jaħsbu dawn it-tfal dwar it-tip differenti ta' logħob u r-responsabbiltà meta wieħed jilgħab